Wedi ġodda iżda problemi antiki. Ek iddeskrivew it-trasport pubbliku mimħaddem mill-Arriva, ħafna minn dawk li fl-aħħar jumejn għamlu użu minnu. It-tnejn filgħodu tkellimna ma' diversi nies fil-venda tal-belt u qalulna li l-problemi antiki tat-trasport tal-Arriva għadhom jippersistu bħal bdil fir-rotot li jinbidlu mill-Ministeru tat-Trasport ta' Ostingat kif ukoll it-tul ta' ħin li jagħmlu jistennew in-nies fuq l-stages. Jien ilha ma nidħol il-belt hawnhekk pensjonant jien. Kont neġi ngħaddi naqra l-ħin hawnhekk jiena. Ilhem bidlu l-karozzi. Kellha tħossi għarif dal-għodu t-tifla biex tiġi twassalni hawn l-isper boffa raġel marit jien. Only good thing about your transit system is the air conditioning. That's about all. Otherwise it takes you too long to get anywhere. Biex nirkeb għaż-żejtun. Il-karozza ħarġu l-karozzi kollha l-81, l-82, il-1, il-2, il-3 u l-84 għadha ma ħarġitx. U l-bieraħ tlula fuq it-television għallinna kollox għan normal ta' minn nhar it-tnejn. Iwa. Tamen xi tliet sigħat bħal ma għamilt il-bieraħ jiena. Aħna min-naħa tagħna tajjeb ħafna jista' jgħidlek dar-raġel vjara. Aħna nistennew il-91. These new ones, when they work, they do work well, but still a lot of problems. Xidirlek s'issa mis-servizz? Jiena dal-għodu batlejt la jien għamilt siegħa nistenna x'kienet beħsara karozza. L-ewwel darba rikib ta' mhux bitni ġej. Ma qabel kont tużah is-servizz l-antik tat trasport? Aħjar kien hi. Jiena noqgħod Pembroke. Is-66 naħħawa minn hemm. Ikolli nimxi mixja ta' 3 minuta u għadhom m'għamlu xejn. F'Ħattart is-servizz ta' trasport mar allar. In-numru 43 li kienet titlaq meħdejn it-Torri Belvedere għal Belt Valletta issa tneħħiet kompletament mingħajr ebda konsultazzjoni mal-Kunsill Lokali. Dan minkejja il-Kunsill Lokali kien bagħat emails lill-Arriva u lill-Transport Malta biex jinforma ruħu fuq din ir-rotta. Aħna din neżiġu li Transport Malta u qed ngħid Transport Malta li xwara li aħna verifikajna mal-Arriva, l-Arriva lilna qaltilna li l-ordnijiet ġejjin mit-Transport Malta. Mela jiena niklob u kważi neżiġi li Transport Malta terġa' tibda toffri s-servizz tax-xarabank lejn il-belt. Minħabba dan it-tibdil, ir-residenti huma obbligati jimxu distanzi twal u jaqbdu tal-linja minn fejn iċ-ċimiterju ta' Ħallija. Il-Kunsill Lokali tal-Imqabba f'konferenza tal-aħbarijiet għalli minkejja l-wegħda tal-Arriva is-servizz dirett mill-Imqabba lejn il-belt xorta baqa' ma joperax. Mit-tnejn l-anzjani u l-qraba tagħhom ġew imċaħda wkoll milli jmorru mill-Imqabba lejn St. Vincent de Paul b'karozza tal-linja waħda.